Jena ħos li hemm element spirituali fil-Kristjaneżmu u ġilt għajt ma' saċerdoti anka bjunu nikber li kellhom hekk naqra intelligenza spirituali. Per eżempju, hemm fader juħsib ma' Father Mark juħsib tal-frate Jakoba. U meta beda jkellimni dal-osra Father Mark u jiena kont għaddej mill-ġja speċa spirituali tiegħi, qed nintebaħ li da inti għandna m'intix saċerdot Kristjan, buddist bro staff spiex ta. Tipo da kull filgħodu jistembaħ jagħmel sija meditazzjoni ħares lej il-ġnien huwa estensjoni tiegħu jipprattika da horticulture. Di li jisu minar pjanar spiex ta. U anka kif spiex ta' kif jiproċessa l-ħajja biex ta' inti m'intix Kristjan indottrinat. It-talim huwa l-istess tal-ispiritualità u li qar issa jekk il-Kristjaneżmu ġej minn Ġesu. Li qal Ġesu u li qal Budda u li qal ieħor huwa kollu l-istess. Blenti differenti għax kulturalment kienu differenti. Imma mbagħad meta l-imperu ra li jrid jadotta din reliġjon, dak it-twemmin għamela reliġjon u għamela arma fuq il-massa biex jiġbor il-massa, u speċjalna fejn control weapon essenzjalment. Ħafna minnhom u tlifna ħafna dak li tlifna ħafna mill-veru tal-im ta' Kristu. Ta' Ġesu. X'inhu ma' affarijiet importanti jekk mit-talim ta' Kristu li taħseb li tlifna? Meta jgħidlek ħalluhom it-tfal jiġu għandi għax tagħhom jassaltna ta' smewiet. Bħalhom tridu tkunu biex titlu fid-dar ta' missieri. Xi tfisser dik? L-innoċenza ta' tfal. Li jridu nkunu tfal. L-tfal taraħħa ikun hemm id-development tal-ego u daw l-affarijiet kollha. U l-Malti jgħidilek ukoll darbtejn insiru tfal. Meta nkunu tfal, meta nkunu xjuħ. Għax wara ċertu żmien tintebaħ li terġa' tiġi f'dik l-innoċenza. Ġifieri bl-innoċenza dik waħda mill-affarijiet li kienet tolqotni. U oħra jgħidilhom Jannis fidi żgħira. Taħsbu li missieri li qed jitma' l-asafar tal-għaliqi u l-fjuri fil-widien mhux ħajjuħu ħsieb lilkom li m'għandux jeżes iktar minnkom. Sermon of the Mount dik. Il-fidi, ġifiri il-fidi falla, u aħna rridu kollox nikkontrollaw u biżaw daw l-affarijiet, għax dik il-kultura li. Ħafna nies li huma ateo agnostiċi dak il-passage jużaw speċa biex jikkritikaw il-Ġesu għax speċa jgħidlek toqgħodx tinkwita il-passage huwa tipo toqgħodx tinkwita fuq il-ġejjieni għax Alla jieħu ħsieb. U speċa dak li jkun jgħidlek hija ma jekk ma tinkwitax fuq il-ġejjieni u mbagħad ma jiġi xejn fis-soċjetà speċa ma nistgħux nippjanaw eċetera. Mhux bħala inkwiet, bħala it-trust. It-trust. Issa, nuqqas, jekk għandek dik fejn tiġi l-ġerħa, jekk qiegħed fil-fiduċja m'għandekx ġerħa. Grazzi tal-li tissegwu l-podcast, grazzi l-daw kolla li diġa għedin fuq il-Patreon tagħna minarkom da xogħol ma jistax isir aktar minn hekk jekk inti taħseb li dan kollu li qed nagħmlu b'xi mod valuri u wasiewi f'ħajjitkom, inħeġġiġkom titlu fuq il-Patreon tagħna li huwa patreon.com/John Mallia, tagħtu l-kontribut tagħkom min-naħa tagħna aħna nwedukom li se nibqgħu sejrin gas mat-tarnak.